It-tkeċċija tiegħi minn Muscat kienet ilha tinħema. Il-programm Xarabank kien skuża oħra biex Muscat qaċċatni l-barra. Dikjarazzjoni oħra minn sensiela sħiħa li Angelo Farrugia, l-ex deputy leader tal-Malta Labour Party, għamel f'intervista fis-Sunday Times il-ħadd li għadda. Naħseb li kien ilha ġejja, Xarabank kien skuża oħra. Ġara is-sibt. Is-sibt kienet logħba li jien kont il-vittma tagħha. Fl-intervista Angelo Farrugia li sta xaru nofsilu kien il-numru 2 ta' Muscat għalli kien diġà ġimwissi minn membri tal-Malta Labour Party li kien se jitkeċċa. Kont qiegħed f'delegazzjoni barra minn Malta u kont smajt diskors fejn fl-elezzjoni l-ġejja wara li jkun hemm gvern laburista ġdid se jkun hemm deputat mexxej ieħor, allura deputat Prim Ministru futur differenti mill-persuna ta' Angelo Farrugia. Angelo Farrugia qal li kien affaċċa lil Muscat dwar dan kollu u l-mexxej laburista kien assigurah illi ma kienx se jitkeċċa. Iżda ftit ġimgħat wara kulħadd jaf x'ġara. Hawnhekk Farrugia kien mistoqsi allura jekk Muscat kienx gidiblu. Taħseb li gideb? Jaraw fuq il-koxjenza tiegħu, kull ma għamel huwa kollu fuq il-koxjenza tiegħu. Angelo Farrugia gideb lil Muscat l-aktar minn darba u ċara li minkejja dak li qed jgħid il-mexxej laburista qatt ma saru laqgħat bejniethom waqt li insista li Muscat kiser ftehim ta' silenzju bil-gideb tiegħu. Min kiser dan? Jien naħseb li Joseph Muscat kiser għaliex Joseph Muscat qed jgħid xi ħaġa li ma tesistix, li jiena hu qed tkellimna qatt. Jaqat ma kellemtu Joseph Muscat mill-20 ta' Diċembru. Fl-intervista Farrugia akkuża wkoll il-Muscat illi ma kienx involvih fit-tfassil tal-proposti laburisti u għalhekk batu biex jaffaċċa lil Simon Busuttil fuq Xarabank mingħajr ma kien ippreparat. Iżda waħda mill-aktar affarijiet li spikkaw f'din l-intervista kien il-mod kif Angelo Farrugia iddeskriva t-tkeċċija tiegħu minn Muscat. Il-mod kif għamilha Joseph Muscat konfronti. Isek qed tajjed lill-bar ħabib li għandek. Tajjedlu biex kelmu u teħsib tiri cold-blooded. Political murder. Dan apparti d-dikjarazzjoni li jagħmel dwar kuntratturi kbar li huma viċin ħafna tal-finanzjament tal-Malta Labour Party. Naf li hemm ċertu nies li jista' jkunu viċin ta' ċertu nies fil-Partit Laburista li huwa mdaħlin fil-finanzjament. Nil Camilleri, Net News.